Aħna l-Maltin għanna vizzju, dana veru dana fatt, kemm irġielu kemm in-nisa inħobbu ngħidu b'kulħadd. Din hija il-marda tagħna fuq żgur li m'hemmx kontroll, bħalma jistgħu jgħidu fuqna l-istess nagħmlu aħna wkoll. Aħna l-Maltin ġenerużi u nħennu għan-nies fqajrin, imma żgur li nieħdu l-ewwel biex impaċċu fuq xorxin. Jekk naraw xi waħda żomma bikwita ma nħalluhiex, kif narawha fuqha ngħidu trid tikkessaħ m'għandix biex. Imbagħad jekk ikun bil-kontra il-dera ma tħobbix, ngħidu dejjem bl-istess libsa mela dix tilbes m'għandix. Aħna l-Maltin ġenerużi u nħennu għan-nies fqajrin, imma żgur li nieħdu l-ewwel biex impaċċu fuq xorxin. Jekk naraw xi waħda ħoxna li bla ikel ma tgħaddix, kif narawha fuqha ngħidu dik iż-żaq kif ma tistħix. Imbagħad jekk ikun magħluba u jkolli x-xadaqs l-irħam, ngħidu di qisha skenetru li kien mejjed raġaqam. Aħna l-Maltin ġenerużi u nħennu għan-nies fqajrin, imma żgur li nieħdu l-ewwel biex impaċċu fuq xorxin. Jekk inti ma tgħidx tkun ħelu, tista' ssib min jgħid kontrik, kif jarawk jidawru wiċċhom walbżhom jibdew jitku bik. Jekk tkun sbejħa nkella sbejjaħ, kif tartqu ma' ġenb in-nies, kif jarawkom fuqkom jgħidu kemm huma kisħin u qżiż. Aħna l-Maltin ġenerużi u nħennu għan-nies fqajrin, imma żgur li nieħdu l-ewwel biex impaċċu fuq xorxin. Naqtaw dan il-vizzju għax qegħdin nagħmlu ħażin, u nduru dawra madwarna flok ma npaċċu fuq xorxin. Il-bnedmin tad-dinja kollha għandhom xi difett, minn fuq barra u minn fuq ġewwa min ħadd huwa perfett. Mela allura l-aħjar ħaġa li rrażnu daqsxejn il-fom, għax minn dejjem nismagħhom jgħidu min jolli dejjem għandu xi xogħol.